Il-Fakultà tal-Liġi fl-Università ta' Malta u l-Ministru għall-Artijiet u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali iffirmaw Memorandum of Understanding bilan li jiġu analizzati fil-fond is-sentenzi tat Tribunal għar-Reviżjoni Amministrattiva u tal-Qorti tal-Appell fir-rigward deċiżjonijiet li jittieħdu mill-Awtorità tal-Artijiet. Dan il-ftehim se jwassal għal aktar għarfien tal-isfidi legali, kif ukoll għal suġġerimenti ta' reviżjonijiet fil-qafas leġislattiv u amministrattiv biex l-operat tal-awtorità ikun aktar effiċjenti u regolat b'mod aħjar, filwaqt li jkun allinjat mal-aħjar prattiċi legali. B'hekk b'dan il-ftehim mhux biss se jkun qed jiżdied l-għarfien legali neċessarju f'dan is-settur, iżda se jservi wkoll bħala gwida aqwa għal professjonisti u uffiċjali fil-ħidma li titwettaq. Ir-rettur il-Professur Alfred J. Vella qal li hu kbur afferma li l-Università hi impenjata bi sħiħ biex twettaq id-dover ċiviku tagħha billi b'mod attiv tikkontribwixxi għat-titjib tal-kwalità tal-ħajja fis-soċjetà li sservi. Il-Ministru Clifton Grima spjega li l-qasam tar-riċerka u fost il-pilastri ewlenin li fuqhom qed tinbena l-ekonomija Maltija. Tim tal-lum huwa konferma oħra kif meta ikollok diversi entitajiet illi jaħdmu flimkien kapaċi joħolqu dik il-pjattaforma illi twellet dal-arfien. Arfien illi ħajkun qed iħares lejn settur partikolari ġew pajjiżna, arfien illi ħajkun qed jagħti linji gwida importanti permezz ta' riċerka. Min-naħa tiegħu il-Ministru responsabbli mill-Artijiet Stefan Zrindo Zoppardi qal li jinsab fiduċjuż li r-riżultati ta' dan l-istudju se jkunu strumentali biex jigwidaw lill-awtorità tal-artijiet lejn aktar effiċjenza u kontabilta. Dan huwa mezz kif isir analiżi legali tal-ħidma ta' din l-awtorità fil-waqt li huwa mezz kif inkomplu nsaħħu il-ħidma tal-awtorità b'referenzi għal deċiżjonijiet illi ttieħdu tul dawn l-aħħar snin.